Il-ħrejjef ta' Wid Peprina ingħataw il-ħajja fuq il-palk permezz ta' produzzjoni mnebħa minn sensiela ta' kotba għat-tfal miktuba minn Trevor Zara. Din il-produzzjoni qed tittella fl-Istitut Kattoliku. Indrija Tart, il-produttur li adatta l-kitba fuq il-palk, ħadem ukoll fuq is-set. It-tpinġijiet huma wkoll mill-kotba ta' Trevor Zara, ġifieri improvajt kemm jista' jkun minħabba li Trevor u kien ipinġi lill-kotba stess. Żammejt ukoll anke dak id-disin, dawk l-istil illi għamel Trevor. Karattru ewlieni f'dawn il-ħrejjef li mistennija jinżlu tajjeb ma' tfal huwa dak ta' Anfudinu. F'dak li qed nagħmlu bħala annimali qed nagħtu ħafna eżempji li mill-affarijiet imqarbin li għamlu l-annimali qed jieħdu t-talimiet it-tfal magħhom id-dar u għalina l-kbar li qegħdin nerġgħu inħossu dal-element ta' ferħ. Tħoss dan għall-karattru li qed tagħmel ta' annimali jagħtik ovvjament dak li sabiħ li jagħtik il-palk l-affaxxinu li inti tgħix f'dinja separata. Tkellimna wkoll ma' Żar Muġiġa, karattru interpretat minn Felicjan Brinkat. Dan huwa ir-renju tiegħi nista' ngħid jiena għax il-park joġobni ħafna. U din il-parti vera qed inħossni isni tifla żgħira għalkemm jiena nanna. Din il-produzzjoni ta' sija mimlija praspar mistennija tintlaqa' sew mit-tfal u anke l-kbar li wkoll huma mistiedna jarawha fit-tmiem din il-ġimgħa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.